8 xhur wara li ċ-chairman ta' Pilatus Bank Ali Satir Hashemnejad ġie arrestat fl-Istati Uniti fuq diversi akkużi, il-Bank Ċentrali Ewropew approva t-tneħħija tal-liċenzja tal-istess bank li kien jopera f'taxbiex. Dan ifisser li l-bank issa m'għadux jeżisti hekk kif l-ebda bank ma jista' jwettaq xi tip ta' negozju jekk ma jkollux liċenzja biex jagħmel dan. It-tneħħija tal-liċenzja saret wara proposta li għamlet l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA u ġiet deċiża waqt laqgħa tal-Kunsill Governattiv tal-Bank Ċentrali Ewropew. Dan wara li għall-aħħar xhur saret kritika ħarxa għan-nuqqas ta' azzjoni mill-MFSA li minkejja rapporti ċari tal-FIAU tul l-aħħar snin baqgħet ma ħadet l-ebda passi konkreti. Dan hekk kif il-bank instab li fost oħrajn laqa' fih dan u diversi persuni esposti politikament anke fuq livell internazzjonali. Il-Bank Pilatus jinsab ukoll fiċ-ċentru ta' inkjesti maġisterjali li għadhom għaddejjin. Wara l-arrest tal-Iranjan, l-MFSA kienet ħatret lil Lawrence Connell bħala persuna kompetenti biex dan ħadaħt idejh l-assikola tal-bank u assuma l-ħidma tas servizzi bankari u ta' investiment ta' Pilatus Bank. Il-ħidma tal-persuna kompetenti kif ukoll l-ordni li l-bank ma jiddisponix, jillikwida, jitrasferixxi jew iwettaq xi proċeduri bl-assi u l-flus tal-klijenti jibqgħu fis-seħħ minkejja t-tneħħija tal-liċenzja tal-bank.